Missieri beda n-negozju. Beda jaħdem għal-rasu f'post konnu nsejħulu remissa, kien sellifulu ħabib tiegħu dir-remissa. Fit-39-40 kellu ma jkompli xeqqalat il-gwerra. Emmekka kien jagħmel xogħlijiet per-każu żgħar dak iż-żmien, per-każu dak min irid xi sodda, min irid xi armarju. Ir-remissa ma kienx jagħmel xogħlijiet kbar jiġifieri, imma kien beda il-bidu tiegħu. Missieri kien bidem ta' disċiplina u kien bnidem jiġifieri rettu eżatt. Mal-ħaddiema missieri kien ikun number one, il-ħaddiema kien dejjem ifimni jispjegalhom kif għandhom jaħdmu u ma jaħdmux. Għax kien ikonna ħaddiema dak iż-żmien ngħidulhom ħaddiema talit mhux bil-makkinarju. Dam id-disciplina li tallimt jien minn għandu kont kollox eżatti. Karmelu kien raġel rispettabbli ħafna, ħafna. Il-ħaddiem kien jirrispettaħ ħafna, ġifieri konna naħdmu ħafna qalbna miegħu u kien raġel ta' rispett kbir. Missieri dejjem kien iderrina, kont noqgħod nistokkja x-xogħol nagħmel beda jkun hemm l-imsiemer u hekk fuq tistokkja ta' tmiżdi meta kelli 14 sena ħriġt mill-iskola jien u mill-ewwel mort ma' missieri. Jiena bdejt 14 sena għalkemm qabel l-14 kont qed nimur l-iskola jiena, konna kif nispiċċaw mill-iskola għal ma ġembu. Fil-55 missieri xtara l-ewwel magna. Sima Universal, Taljana. Jiġifieri dak iż-żmien kienet rali, kienet tinċana, tisserra tinċana, tixbed ħxuna, bit-tupi, jiġifieri kienet magna, jiġifieri xi ħaġa speċjali kienet. U kienet inxtrat niftakar kont mort ma' missierien minn strada Zakkarija. Meta aħna missieri kien f'dik ir-remissa, mbagħad bdejna nfittxu postijiet oħra fejn inkabru ġo Gwardamanġa. Ħadna xi bixtejn art u tellajna ngħidulhom ma nafx tistix seħħela fabbrika, ma lina kienet fabbrika u bdejna nġibu anke xi makkinarju iżjed. Sakemm mbagħad ifhimni bdejna naħdmu aħna ma' missieri wkoll jien u ħuti. U fis-61 minna partners. Tħalt ma' Fino fis-sena 1964 naħdmu fuq il-kċejjen, konna Gwardamanġa. Jien li naħdem ma' Fino minn-1968. L-ewwel xogħol tiegħi kien helper jien kont. Nejn il-dak u liħor fuq il-magni u hekk. Waħda meta konna Gwardamanġa, konna biex jibbukjaw n-nies 3 snin. Dejjem jiġifieri għamilna pass dejjem għall-aħjar. U aħna xtaqna u missieri ifimni kontentana u xtaq ukoll li konna fabbrika. 71 tlajna u fuq u għamilna kumpanija, Sifino & Sons Limited. Dħalt naħdem ma' Fino 1972. L-ewwel xogħol tiegħi kien fuq il-magni. Kien hemm magna partikolari li kien jisimha il-Banzo u għamel xi 30 sena naħdem fuqha biss jiġifieri. Fil-fatt il-laqam tiegħi huwa ġewwa tal-Banzo. Il-ħaqt il-kumpanija tiela eżatt hawnhekk. Mix-xogħol tal-ħadid li kont naħdem, mbagħad il-kumpanija aspandiet fetħet kumpanija oħra tax-xogħol tal-Emilju. Imxejt mill fuq il-ħadid għal fuq l-Emilju u bdejna naħdmu x-xogħol tal-Emilju. Konna niġu naħdmu s-sibtijiet hawn isfel, jiġi Lawrence, Twani u Ċali. Kolla konna għattaw hekk u niżlu x-xogħol għal hemm isfel. Konna niżlu x-xogħol għal hemm isfel, għattaw linja ma' fuq xew fuq kien ikbar kellna makkinarju ikbar hawnhekk u konna niżlu għal hemm isfel. Dak iż-żminijiet konna naħdmu ħafna xogħol mastits, bedrooms tal-mastits, bl-iskoltura u dejjem konna nippruvaw naraw xejpijiet ġodda u naħdmuhom. Konna nfasslu kwantità kbira ta' mara dak iż-żmien u kellna produzzjoni tajba ħafna. Qabel kellna 20 skultur magħna, għax qabel l-amara taf li l-Maltin kienu daqsxejn jħobbu l-klassiku ħafna dak iż-żminijiet. Makkinarju żidna ħafna iżjed, speċjalment dak iż-żmien kienet il-voga fuq amara bl-iskultura. Allora kellna ċertu makkinarji speċjalizzati għal dan ix-xogħol. Kellna nagħmlu investiment f'makkinarju illi dak li tagħmel
f'ġurnata tagħmlu f'sija. Dak flejti għamilna investimenti li bna s-sistema. Dak iż-żminijiet li kienet invoga ħafna kienet l-iskultura. Kellna settijiet skultura fal-bedrooms, salotti, sottospekki u xogħol ta' panewijiet li kien mastizz ukoll. Però mbagħad ma' żminijiet bdew li l-iskultura ma tantx iriduha. Allura libna għal reproduction ngħidulu aħna tip ta' fuljetta interzjal fuq il-fuljetta. Tuża l-qalba, tagħmel il-burdura u meta toħloq biċċa xogħol inti tiġi sabiħa ħafna. U dejjem plain min tixtara dak l-iskultura. Għana l-ewwel nies daħħalna per każu l-ostru mhux gomma lakka, propja l-ostru biex tħaffef idejk iżjed insomma u bl-spray u dal-affarijiet. L-ewwel nies konna nagħmlu mara knockdown. Knockdown jiġifieri, jekk ikollok sideboard jiżarma kollu anke biex tillustra kien ikun iżjed ħafif, tarmaħ u jiġi kollox jekk ma tindunax. U wara ftit żmien intħala l-MDF, il-fiberboard, u l-istess aħna bdejna bih l-ewwel. Fis-sena 1983 id-diretturi ddeċidew li jespandu u jiftħu showroom 115 Disland il-Gżira. Fl-1985 konna organizzajna modelli tagħna li konna nipproduċu u dana u konna stidinna klienti u anke impjegati u għalleħ fillu kien għadu ħaj missieri wkoll kellna impjegat magħna bravo ħafna kien għamillu il-mudell tiegħu kien mar id-dar ta' missieri mhux darba u tnejsa kemm għamillu l-mudell u mbagħad kif kellest il-mudell ħadni għand kumpanija illi tagħmlu fal-bronz u għamillu dan il-bus tiegħu u kien ħafna kontent bih. Għal-ħabta ta' l-1989 design, konna deċidejna wkoll li nibnu showroom ikbar mill-li kellna. Dan diġà kellna showroom żgħir, imma waqqajna il-faċċata hawnhekk. Il-faċċata kienet iżjed baxxa, kellna showroom law u showroom naħa l-oħra. Di tal-1971 waqqajna biċċa minnu. U tellajna da billi ridna nagħmlu xi ħaġa li ma kellhomx bħala Malta. Però meta ftaħna ma konniex nafu illi s-suċċess li kien hemm. Kenna proġett kbir fin-1968 Central Bank. Daka bewana ħadem ċertu materjal rosewood illi illum huwa protett dak il-materjal. Dak huwa materjal tanjam jiġi mill-Brażil. Żmien 6 xhur biex illestuh. U konna naħdmu anke bil-lej, ġifieri, u l-estajnieh. Ek tmur sallum, għadek tara x-xogħol tagħna ġifieri, għadu sallum tajjeb. Nħadem parti ġo Gwardamanġa peress li konna għadna nibnu hawnhekk u parti nħadem fil-fabbrika tal-imrieħe. Konna minna kontratt li konna ħdimna ħafna bil-lejn u binar konna ħdimnaw, meta konna ħdimna l-Holiday Inn. Il-Holiday Inn kien fija ħafna xogħol, kien hemm short notice biex illestu wkoll, tmur id-dar tistrefti u tarġa' tiġi għax-xogħol. U ftit wara kien hemm ukoll il-proġett ambizzjuż u kien ta' ċertu importanza għalina dak iż-żmien l-airport il-ġdid ta' Malta. Aħna konna ffurmajna parti minn konsorzjum u kellna parti sostanzjali minn dan il-proġett. Sfida waħda mill-kbar li l-kumpanija għaddiet kienet fis-sena 2000 fejn il-kumpanija kienet iggerjata prattikament li x-xogħol kien isir kollu lokali li jinbih għall-klijenti u kien wasal il-mument li aħna nibdew inbidlu s-sistemi mill-produzzjoni lokali kollox imma għall-importazzjoni. Illum importanti l-impjegat ikun all-rounder,
li interessa ruħu li jitgħallem affarijiet ġodda, anke meta jiġu introdotti affarijiet ġodda fil-kumpanija li ġieli nibatuhom barra ħalli anke jitgħallmu first hand minn mis-suppliers. Ta' 50 sena jien kelli nsefer il-Belġu biex nieħu kors fuq il-korjin u daħħalna l-korjin hawnhekk ukoll. Niftakar dak iż-żmien meta ovvjament kont qed niżgħar anke jiena u kont qed nibda naħdem ma' Fino, il-klijent ma kellux l-informazzjoni li jista' jkollu at hand bħalissa. Ta' żminijiet il-klijent jiġi preparat ġewwa showroom sana kważi ma ngħidlekx iktar fuq prodott speċifiku iktar milli nkunu preparati aħna għax jkun jagħmel ir-riċerka tiegħu f'baħar ta' informazzjoni li ssib ġewwa fuq l-internet. Jiġu wkoll suppliers biex jitrenjaw lil sales people tagħna biex anke meta jkunu qegħdin ibigħu jkunu jafu jitkellmu sew fuq il-prodott u jfehmu sew lill-klijent x'ikunu qegħdin ibigħu. Is-sigritt tax-suċċess ta' Fino u għadu sal-lum u għadna nafsu sal-lum illi il-klijenti speċjalment tajjeb ittihom servizz u kwalità. Il-futur ta' hawnhekk huwa l-klijent. U nafas fuqha din għax mingħajr klijenti m'aħna xejn. Li l-kumpanija dejjem investit fin-nies biex toħroġ prodott u kwalità li l-klijent dejjem qed jistenna mingħand Fino. Nimmaġina li l-futur jirriserva challenges oħrajn, nispera, għax il-ħajja minn challenges naħseb tanċi għasek interessanti. Naħseb il-kwalità u l-esperjenza żgur jiddistingwu lil Fino minn aziendi oħrajn. L-isfida naħseb jien prinċipali hija li dak li bena innannu fl-1935 illum inkomplu immexxuh il-qudiem u nkabruh. Dejjem Fino jsibuna. Kien hemm min jaħsbu li Fino mhux il-kuljum tagħna, kienu jgħidulna ċertu nies, ma aħna l-kuljum tagħna proprja dak jiġifieri.